Darba waħda, meta kienet ix-xita ma stajtx noħroġ nilab fil-bġnien, ma kontx naf kif se naqbad ngħaddi l-ħin. Għalhekk, qabad biċċa karta bayda u ftit labsijiet tal-kulur. Pinġejt 4 naħliet fi ġnien sabiħ li għandna wara d-dar. Bil-ħajt tas-sejjieħ, is-siġar kbar u folti minn fjuri koloriti u dawn il-ħbib ġodda. Erika, Iris, Martina u Emma l-om ktaru l-fuq mill-karta u sibni mdawra bil-fjuri u s-siġar li pinġejt fi ġnien in-naħliet. Ix-xita ilha nieżla mill-lejl li għadda, m'hemmx li tieqaf. Il-ħbieb tagħna Erika, Iris, Martina u Emma illum mhumiex ħerġin fil-ġnien minħabba x-xita. Ġewwa x-xeda fejn jgħixu n-naħliet, il-ħbieb tagħna qed jistennew li x-xita tieqaf. Imma x-xita donna ma tridx tieqaf, anzi kull ma jmur qiegħda żżid. Jien naħseb li llum se jkollna nibqgħu hawn ġew. Kemm nieżla xita? Xi dwejja aktar ma xtaqt noqgħod nilab ftit? Għax inti qatt ma tilab. Illum għal ġewwa. Dejjem tista' taqbad ktib tajjeb u toqgħod taqra. Jien nieħu gost naqra, speċjalment il-kotba tal-avventura. Meta naqra, inkun nisni qed nivvjaġġa f'dinjiet oħra. Nistgħu wkoll nilagħbu logħba ta' ġewwa. Ngħidu aħna xi board game. Lanqas naraw ħaddej il-ħin. Iva, toġobni din l-idea. Ejjew nilagħbu board game, l-erba' li aħna flimkien. Jien nippreferi noqgħod naqra, għadni kif bdejt ktib ġdid. U tgħidx kemm qed joġobni? Tgħidulix li qed taqattar is-saqaf issa? Ara l-oħra wkoll biex inġejja, iqattar is-saqaf. Jien naħseb li minflok nilagħbu aħjar immorru nġibu lodda ħansewwu s-saqaf. Aħjar jekk ma rridux nispiċċaw nowmu. Kieku tgħaddi ġurnata waħda li ma jkollniex xi ħaġa x'nagħmlu. Mhux aħjar nagħmlu dak li hemm bżonn isir minflok noqogħdu ngergru, Emma. Issa kull fejn taraw li hemm xi toqba qisu li tkaħħluha sew. Irridu nimlewha tajjeb ħalli l-ilma ma jidħolx. Okay, boss, nagħmlu kif tgħidilna. M'hemmx li nsibu tarf. L-ilma dieħel minn kullu mkien. Jekk nibqgħu sejrin hekk, se nispiċċaw verament bla saqaf fuq rasna. Ma nafx nistgħu nagħmlu aktar. Aħjar noħorġu. Ikolli ngħid li bix-xita qed jiċċaqlaq il-ħajt tas-sejjieħ. Għandkom raġun. Ejjew noħorġu. Aħjar insibu x'imkien ieħor fejn nistkennu. Nistantir din ix-xita. Għandi ġbin ħajja kollha mxarbin. Ejjew nippruvaw naslu sas-siġra. Fuq in-naħa l-oħra tal-ġnien. Emma, fejn hi Emma? Jien ma rajtix, ma ħarġitx qabilna hux. Ma jistax ikun li ħarġet qabilna. Jien kont l-ewwel li ħriġt. Jista' jkun li ħarġet minn x'imkien ieħor. Jien ngħidilkom li żgur ġrala xi ħaġa. Emma ma ħarġitx mix-xhieda. Erika, ejja mmorru lura u naraw għadix ġewwa. Is-saqaf qed jaqa'. Nispera li Emma ma ġrala xejn. Ara, ħanmur jien. Intom stennewni barra. U s-saqaf? Mhux se nħallu lill-Emma hemm ġew, hux. Niġu miegħek mela. Jaf ikollok bżonn għajnuna. Nittama li Emma ma ġrala xejn. Emma! Emma, fejn int? Kieku jkollna ftit dawl, naraw aħjar. U minn fejn se nġibu aktar dawl?
li kieku miex ġix-xita kollha immur insejjaħ lil musbih il-lejl. Mur sib li l-musbih il-lejl f'din ix-xita kollha. Imma jekk mhux se jkollna dawl, maħniex se naraw nawġew. Niprova, ħammur infittex lil musbih il-lejl. Niġi miegħek. U għara ma tinsiex, aħna lil mara rridu, mhux lil raġel, għax ir-raġel ma jixelx. Le, inti hawn, ħammur jien. U hawn, isma', minix bella tafx? Naf li l-mara tal-musbih il-lejl tixel u mhux ir-raġel. Musbih il-lejl. Musbih il-lejl. Għanna bżonnok, din emerġenza. Musbih il-lejl, għanna bżonnok. Minnet, min qed qajjimna mir-raqda li kont fiha? Musbih, mhux lilek għandi bżonn, imma lil martek. Din urġenza. L-marti, għax tambiha f'dal-ħin. Intrajtu t-tempen barra? U minn fej taħseb li għadni ġejja. Imma din urġenza. Mur qajjima jekk joġbok. Neħtiġuha biex tatina d-dawl. Tista' tgħid li x'inqala dan il-ħin? X'urġenza tista' tkun din biex taqlani minn hawn? Emma, ix-xhieda ġarfet u Emma baqgħet maqbuda ġewwa fiha. Jiddispjaċini, imma jiex nista' nagħmel. Jien m'iniex insett b'saħħti. Għandna bżonn id-dawl. Ma nistgħux insibu lil Emma jekk ma jkollniex dawl. Ejja malajr, għax aktar maħna se ndumu. Emma aktar tista' tkun fil-periklu. U int tridni nidħol f'xhieda mġarfa? Naf li hemm il-periklu, imma int biss tista' tgħinna. Nitolbok, għandna bżonnok. Niġġijux, mhux se nħalli lill-Emma waħedha li għandha bżonn għajnuna. Se toħroġni f'din ix-xita. Se toqgħod taqlani, imma niġġijux. Hawneda, maqbuta taħt is-saqaf tax-xhieda. Emma, ġejjina lik dal-waqt. Martina marret fittex lil nemniema. Ara, waslu. Emma, se nkunu ħdejk dal-waqt. Grazzi li ġejt nemniema. Mingħajr l-għajnuna tiegħek ma nistgħux insibu lil Emma. Sirt qasra biex wasalt sawn. Issa jqaf gerger, urina fejn tinsab Emma. Emma! Erika! Emma! Hawn jien Iris. Emma! Martina! Emma! Fl-aħħar sibnik! Issa noħorġuk minn hawn. Kif qed tħossok, Emma? X'qata ħadd meta rajt is-saqaf niżel fuqi? Imma ma naħsibx li weġġajt. Xort Emma, ma nistax noħroġ minn hawn. Kif se noħorġu lill-Emma minn taħt it-tifrik issa? Ejjew nipprovaw inneħħu t-tifrik u niġbdu lill-Emma l-barra. Aħna maħniex b'saħħitna biżżejjed biex naqilgħu dan it-tifrik. Għandna bżonn aktar għajnuna. Tħarsux lejja? Jien li stajt nagħmel għamiltu. Imma jien ma niflaħx inġor. Tafu min jista' jgħinna? U dak mhux se jiddejjaq għax għandu qoxra ħoxna. Min, Martina? Ħanfusinu. Idea tajba din. Ħanfusinu jgħinna żgur. U jien naf fejn joqgħod. Mela mula li, nispera li ssibu d-dar bħalissa. F'dan it-temp ma naħsibx li Marija xi passiġġata. Mela tajċ kemm se jieħu gost bikom? Se taqalgħu misħanna tad-dar? Għal maqlajna lilek hux. Kemm tħobb gerger nemniema. Jien inni ngħid li dan il-ħajt kellu bżonn min jieħu ftit ħsiebu.
Taf kemm ilu hawn dan il-ħajt? Nisma'hom jgħidu li dan il-ħajt kien hawn qabel ma nbnew dawn id-djar. Ara imma, kif inti qalbi, weġġajt? Nittama li ma weġġajtx, ejja ħanoħorġok minn hemm. Grazzi ħanfusino li ġejtejn. U jien ruħi qalbi, il-gostu laxqat jgħajnin lill-lajri, jien dejjem tallimt. Ejn li l-min għandu bżonn għax għada pitada taf tiġi bżonn int lajnuna ta' ħaddieħor. U jekk tiġi bżonn lajnuna, trid li ħaddieħor jgħinek, mhux hekk? Mara, dak kollox, xejn kbir. Grazzi ħafna ħanfusino, imnalla kontent. U lilek ukoll nemniema li ma kienx għaddaw tiegħek kieku naħlit ma kienu jsibuni qatt. Il-maltemp ma qata xejn. Il-ħbib tagħna n-naħliet sabu jistkennu fis-siġra l-kbira tal-ġnien. L-għada reġgħet ħarġet ix-xemx u l-annimali tal-ġnien ħarġu kollha jifirħu biha. Għan-naħliet iżda, il-wasla lura tax-xemx kienet tfisser ukoll xogħol. Jien se nkun li ngħid li nixtieq li kieku noqogħdu nilaqgħu x-xemx. Imma ma nistawx, irridu nibnu darna mill-ġdid. Ekku Martina, se jkollna biċċa xogħol ibsa biex insewwu l-ħsara li ħallilna l-maltemp? Emma sow, għax tista' toqgħod ix-xamplata tarana naħdmu u hi ma tagħmel xejn. Ara Iris, Emma għandha bżonn il-mistrieħ. Inkella dawk il-ġwiena ma jfiqulix. U inti Emma hija għadda b'waħda. Imma issa l-importanti li kollox għadda b'wiċċ il-ġid. Ejjew immorru nġibu l-għodda ħbieb, ix-xogħol qed isejħilna. Irġajna lura d-dar. U hekk għaddiet ġurnata oħra fi ġnien in-naħliet. U l-ħbieb tagħna Erika, Iris, Martina u Emma, naħliet beżlin, talmu affarijiet ġodda fil-kumpanija ta' xulxin.